Huwa ta' riskju għoli li l-politiċi jilagħbu bin-numri tal-istatistika tal-faqar sempliċement biex jirbħu punti politiċi, mhuwiex dan li jgħodd għall-benesseri tas-soċjetà tagħna. Kien dan il-messaġġ li ħareġ mill-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta li l-erba' kien iffukat fuq l-aħħar statistika marbuta mal-faqar f'pajjiżna. L-editorjal jgħid illi hu ċar ħafna li tfal u l-anzjani huma fost dawk fl-ogħla riskju ta' faqar u jfakkar fil-weda tal-Prim Ministru li jipproteġi l-kwalità tal-ħajja, weda li ma tfisser xejn meta dawn in-nies lanqas biss għandhom għajxien deċenti. Għalhekk jeħtieġ isir ħafna iktar biex ikun assigurat li n-nies verament jibbenefikaw mit-tkabbir ekonomiku. L-editorjal jgħid li l-ogħla priorità għandha tkun li jinħolqu strateġiji aħjar biex jipprevenju aktar tfal milli jinqabdu fil-morsa tal-faqar, it-qassim mill-ġdid tal-benefiċċji u l-għajnuna lill-ġenituri biex isibu impjieg stabbli u full-time huma kruċjali biex tiġi indirizzata din il-kwistjoni. Kieku l-ġenituri kollha minn familji foqra kienu jaħdmu jaqalaw paga diċenti, din ir-rata ta' faqar f'pajjiżna tonqos. Anke dan l-editorjal jinsisti li l-gvern għandu bżonn ibiddel il-modell ekonomiku li importa cheap labor minn barra l-pajjiż għaliex dan qed joħloq inugwaljanza kbira fid-dħul tal-pagi. Sar appell biex il-gvern ikun aktar ambizzjuż fil-ġlieda kontra l-faqar fejn saħaq li għandna nibnu ekonomija fejn kull tifel u tifla, kull pensjonant ma jkunux f'riskju ta' faqar. Fl-2019 il-persuni f'riskju ta' faqar f'Malta skont statistika tal-Eurostat kienu jammontaw għal 20% tal-popolazzjoni pjuttost qrib il-medja tal-Unjoni Ewropea. Madankollu analiżi dettaljata ta' din l-istatistika turi li xi setturi tas-soċjetà tagħna qed jitħabtu ħafna iktar minn oħrajn. Aktar minn nofs id-djar b'adult wieħed u tfal dipendenti huma f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Dan huwa sinifikament ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Indikaturi oħra inkwetanti huma li madwar 25% ta' dawk li għandhom aktar minn 65 sena huma f'riskju ta' faqar, rata ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' 16%. Saħansitra iktar inkwetanti, madwar 41% tan-nies kollha li jgħixu fi djar b'ġenitur wieħed kienu f'riskju ħafna ikbar ta' faqar jew esklużjoni soċjali.